Camilleri waddab li ġebla l-rasi u qal li hu il-king tal-gżira. Hekk xedet waħda mill-persuni li kienu fuq il-post dakinhar tad-delitt kif dalgħodu komplet tinstema' l-kompilazzjoni tax-xhieda fil-konfront ta' Jeremy Camilleri li jinsab mixli qatel lil-Pelinkaja fl-età ta' 30 sena. Fix-xhieda tagħha Fiona Brinkat spjegat li hi tixtri s-sigaretti rat karozza maħbuta u mara mal-art. Hija żiedet tgħid li x'indawret wiċċha. Camilleri resaq leha, neżal flok u għadbilha ġebla lejn rasa. Xedet ispiċċat bil-punti fuq moħħha. Hija qalet li n-nies li kienu preżenti bdew jippruvaw iwaqfuh bil-kliem. Fuq il-pedana tax-xhieda tela wkoll is-surġent tal-Assa ta' Taslima, Sandro Manġon, li qal li l-pulizija rċevit rapport dwar karozza maħbuta fil-ħġieġ ta' stabbilment tal-ikel u għażit jgħid li dan ma kienx sempliċiment inċident ta' traffiku imma li aktarx kien jinvolvi qtil. Is-surġent Manġon żied jgħid li meta mar fuq il-post sema' ħafna qajjat u ra li l-Camilleri jargumenta mal-pulizija li bdew jippruvaw iżommuh. Melvin Carmel Mikallef ta' 32 sena minħallija ingħata l-ħelsien mill-arrest wara li ġimix li l-ispara tir mill-karozza. L-akkużat ġie akkużat li fis-sigħat bikrin tal-15 ta' Mejju biswit ir-roundabout ta' San Pawl il-Baħar uża arma tan-nar li ma kellux liċenzja fuqha u kkawża biża' lill-allegat vittma Emanuel Attart. Fil-qorti nstema' li Mikallef beda jsuq bit-traskuraġni meta l-vittma tebtiblu id-dawl tal-karozza. Kien hawn li l-akkużat ħareġ pistola u spara tir li ma kienx fid-direzzjoni tal-vettura. Wara li semet is-sottomissjonijiet kollha l-qorti tagħtu l-libertà provviżorja b'diversi kundizzjonijiet, fosthom depożitu ta' 3,000 euro garanzija personali ta' 17,000 euro.